Il-kriżi fil-gvern ma bdietx fl-aħħar ġimgħat imila ġejja xhur twal. Din hija l-fehma tal-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Carmel Cacopardo li waqt il-programm Affari tagħna qal li l-problema kollha ġejja mill-istil ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Storja ilha ħafna li bdiet u l-ixxu tal-assistenti parlamentari inħolqot apposta biex ikun hemm min jalaq ħalqu. Kien hemm membri parlamentari li ġew offruti jkunu assistenti parlamentari u ma ċċettawx. U għallu lej jina marriċ naċċettax inkelli kolli ma nitkellimx fuq ċertu affarijiet. Jiġifieri l-istorja ilha ġejja u ilha ġejja xhur kbar ma ġrax issa. U dan jindika l-istil ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi żjed mill-PN illi ma rnexxilux kif qal tajjeb Jeffrey jintegra lil ċerti nies. Illi diskussjoni kontrarjament għalli qalet Martes ma teżistix. Għax kieku teżisti diskussjoni bniedem iqajjem issues. L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista qal li Lorenz Gonzi falla bħala mexxej. U naħseb din tkun ċara. U l-argument Lorenz Gonzi has failed as a leader. L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista qal li għall-kuntrarju ta' barra minn Malta f'pajjiżna ħadd ma jerfa' r-responsabbilta għal deċiżjonijiet ħżiena li jkunu ttieħdu. Barra minn Malta għax Ministru ċempel biex jiċċekkja jekk applikazzjoni ta' passaport ġiex proċessata, kellu jirreżenja. U aħna u Malta l-froġġa ta' Dolores Cristina fuq il-fondi tal-EU isu ma ġara xejn. U eħel kulħadd imbarra Imma ma għandna ministru li jgħid li hu ministru hands-on bħal Austin Gatt. Imma ma kellux x'jaqsam riforma tat-trasport. Carmel Cacopardo qal li b'differenza minn dak li dejjem ġara sissa, il-Parlament mhux se jitlaqa nhar it-tnejn u tlieta għax il-Prim Ministru se jkun imsiefer. Fi kliemu din turi kemm il-Gvern jaf li m'għandux aktar maġġoranza. Fl-istess programm ħasem ukoll il-kelliem ewlieni Laburista Chris Cardona. Bħalissa, bħala stat ta' fatt, hemm grupp parlamentari immexxi minn Lorenz Gonzi illi m'għandux parliamentary majority, m'hemmx maġġoranza parlamentari bħalissa. U dik hi il-problema li hawn fil-pajjiż Martes.